Mhux biss inkomplu nirrestawraw nikkonsolidaw il-wirt nazzjonali li għandna f'dan il-Konkatedral li huwa l-iżjed sit importanti kulturali, artistiku, reliġjuż ta' pajjiżna, imma wkoll noffru s-servizz lill-knejjes oħra, entitajiet oħra. Il-fatt li ser nagħmlu dan mal-Knisja tal-Ġiżwiti mhux se nieqfu hemm, hawn ħafna knejjes parroċċi li għandhom bżonn minn jgħinhom. Jekk hawn kamp li l-Knisja u l-Istat jistgħu jaħdmu hija fil-ġid komuni. U dan huwa ġid komuni. Vapur b'żewġ kaptani ma jimxix. F'dan il-każ mhux talli vapur wieħed imma talli żewġ vapuri, żewġ fondazzjonijiet b'żewġ kaptani mhux talli mexa, talli mexa tajjeb ħafna, talli għamilna ħafna xogħol tajjeb ħafna flimkien. Thank you.